Il-Ministru għall-Akkomodazzjoni Soċjali u Affordabbli Rodrik Galdes ħabbar li l-iżviluppi u l-evoluzzjoni li saret mill-Gvern fis-suq tal-kirjiet f'pajjiżna fl-aħħar 5 snin waslu għal iżjed ġustizzja biex minn spettura rrieħu illum hu regolat b'qafas leġislattiv adattat. Waqt indirizza konferenza dwar is-settur, il-Ministru enfasizza li t-tibdil meħtieġ li sar wassal biex in-numru ta' kuntratti tal-kiri fil-pajjiż li jridu jiġu reġistrati b'mod mandatorju żdied minn madwar 27,000 fl-aħħar tal-2020 għal aktar minn 71,000 fil-bidu ta' Ottubru ta' din is-sena. Għal il-Gvern se jkompli espandi l-istok ta' akkomodazzjoni affordabbli biex inaqqas il-pressjoni fuq is-suq privat. Dan waqt li bħala eżempju semma kif l-ispiża tal-benefiċċju tal-housing żdied minn 1.6 miljun euro fl-2017 għal kważi 11 miljun euro s-sena l-oħra. Ma dan għal li ġew introdotti inċentivi għal kirjiet fit-tul, panel biex jissolvew malajr tilwim bejn sidien u kerrejja u reġistru tal-kirjiet biex jiġu analizzati x-xejriet u abbużi fis-suq. L-Awtorità Djara da kemm ippubblikat l-aħħar informazzjoni dwar is-settur tal-kirjiet f'Malta. Nafu li wkoll il-Housing Authority qed tagħti informazzjoni live anka fil-website tagħha fejn nafu koll ammont ta' kirjiet li jkun hemm f'pajjiżna irreġistrati wkoll lokalità b'lokalità u anka addirittura l-kirjiet kollha li jeżistu fil-pajjiż bħalissa. L-emendi leġislattivi reċenti frott ta' dialogu mal-partijiet konċernati naqsu l-burokrazija u l-abbużi waqt li ddaħħlu anke limiti fuq kemm jistgħu jgħixu persuni f'residenzi mikrija. Fl-istess konferenza l-kap eżekuttiv tal-Awtorità tad-Djar Matthew Zerafa qal li s-settur żviluppa f'suq bi prospetti ekonomiċi b'saħħithom li jattira l-investiment. Dan is-settur tal-kirjiet huwa settur importanti ħafna u sabiex narfu l-importanza tiegħu huwa importanti li l-informazzjoni dwaru u r-riċerka dwaru tkun available għall pubbliku. Għal dan il-għan għandna dashboard rent calculator li jinstab fuq il-website tal-Awtorità housingauthority.gov.mt sabiex tgħin lis-settur ikun iktar wieħed trasparenti u ċara l kulħadd. Aħna nifhmu li dan is-settur tal-kirjiet huwa settur tant importanti għall-ekonomija tagħna u importanti li d-informazzjoni tkun aċċessibbli sabiex niżguraw li s-settur tal-kera jkun wieħed sostenibbli u tajjeb għall-investiment.